Sena ilu l-Awtorità tal-Ippjanar ħarġet avviż ta' infurzar biex dik li kienet il-lukanda Germapellis Fruity Line titwaqqa jew tiġi żviluppata bilan li jitneħħa il-periklu eżistenti. Madankollu sallum il-ġurnata il-binja li rat l-eluq tagħha 10 snin ilu għadha fl-istess sitwazzjoni. L-Awtorità tal-Ippjanar tinsab b'idea marbuta tistenna l-eżitu tal-appell quddiem it-Tribunal tal-Ippjanar. L-Awtorità tal-Ippjanar ħarġet avviż ta' infurzar li m'avviż ta' infurzar ġie appellat u bħalissa ovvjament għaddejjin il-proċeduri ta' appell. Once li jkun hemm appell pendenti, l-Awtorità ma tistax tieħu passi ulterjuri sakemm jinqata' dak l-appell. Bħalissa qegħdin fil-fażi ta' provi min-naħa tal-appellant, f'dal każ ovvjament li huwa l-owner tal-ġerma, u hopefully nisperaw li l-appell ma jdum ma jinqata'. L-appell irid jinqata' fi żmien sentej bil-fors. Fl-appell tagħhom quddiem it-Tribunal is-sidien qalu li s-sit tal-lukanda abbandunata kif inhi ma tkerraħx l-ambjent fiż-żona u li għandu dritt li jgawdi u jiddisponi mill-proprjetà tiegħu kif irid hu. Is-Sur Buttigieg qal li t-Tribunal huwa istituzzjoni indipendenti u għalhekk l-Awtorità ma għandha ebda kontroll fuqu. Qal li l-pass li jmiss u li l-Awtorità tal-Ippjanar tippreżenta il-provi quddiem it-Tribunal. Wara li jitresqu il-provi tal-appellant, jitresqu il-provi tal-Awtorità, fejn ovvjament jisiru anke counter arguments għal dak li qed itella l-appellant u mbagħad ovvjament it-Tribunal jieħu d-deċiżjonijiet li għandu jieħu. La darba il-lukanda abbandonata titwaqqa, il-pjanu li mhux biss issir lukanda oħra iżda anke jsiru numru ta' appartamenti. Iżda dwar dan il-pjan sa issa ma hemmx qbil bejn l-Awtorità u s-sit il-ġerma. Ovvjament għadhom għaddejjin diskussjonijiet mal-applikant għar-rigward tal-proposti li hu għandu. S'issa għadna ma qbilniex fuq il-proposta li fil-prinċipju għal għasadna ma qbilniex. U allura huwa jagħmel numru ta' revisions għall proposta tiegħu. Once li mbagħad ikun qabel fuq x'ismu u jdaħħal applikazzjoni biex imbagħad tiġi u jiġi involuti l-stakeholders kollha. Jekk nibqgħu ma naqblux u xort għandu dritt iddaħħal dik l-applikazzjoni, ma ovvjament ngħidu li fil-prinċipju aħna maħniex qed naqblu mal-proposta. Id-deċiżjoni ta' Tribunal se tkun qed tħoll u torbot id-destin ta' din il-binja abbandonata bit-tama li f'qasir żmien din il-ġerħa Fruity Line titwaqqa u tinbidel f'post li jkun xieraq għar-residenti ta' din il-lokalità.